Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Insellmilkom eżis telespettaturi u nilqawkom għat-tieni programm mis-sensiela Ant Min Int. Illum fil-programm ħajkonna diskussjoni dwar forma differenti ta' arti, din id-darba l-arti tas-satira u l-komiċità f'Malta. Ser ikonna żewġ mistiednin fil-programm tagħna fejn huma ta' wiċċ familjari magħkom it-telespettaturi u ħankunu wkoll nistgħu niddiskutu dwar din it-tip ta' arti differenti. Aktar tard fil-programm ukoll se niltaqgħu ma' persuna li għaddiet minn konsegwenza daqsxejn partikolari għaliex kellha problema ta' eating disorder. Feature interessanti ħafna. Bħalma nagħmlu wkoll ta' kull ġimgħa se niltaqgħu ma' band lokali, din id-darba il-band No Snow No Alps, fejn se nisimgħu wkoll silta min-naħa tagħhom. Nixtieq infakkarkom però sabiex ukoll titlu fil-paġna tagħna sabiex inkom issiru tafu wkoll aħna l-istudenti x'inhu x-xogħol tagħna ġewwa l-MCAST. Però ħanibdew mill-ewwel b'dan il-programm billi ngħaddu għal feature dwar il-komiċità u anke s-satira f'Malta. Il-kelma satira stip l-oriġini tagħha mill-kelma Latina satur li tfisser diversità jew varjetà. Is-satira hija magħbuba ħafna magħna Maltin. Għalkemm hija maqjusa bħala xi ħaġa tad-daħ, l-akbar użu tas-satira huwa bħala mezz ta' ironija u sarkażmu. Dan insibuh l-aktar fil-Karnival. Fil-fatt huma ħafna dawk li jibsu maski ta' uċuħ politiċi jew inkella b'xi slogans umoristiċi. Hemm min jagħmel dan biex joħloq bissima filwaqt li oħrajn jieħdu ċans biex iwasslu messaġġ. Il-Karnival ta' Nadur Fawdex huwa l-aktar famuż minħabba l-spontanjetà u s-satira. Ħaġa interessanti hi li restrizzjonijiet fis-satira politika qatt ma kienet teżisti fil-Karnival. Minkejja li n-nies kienet taħseb li teżisti liġi li ma tippermettix dan. Din iċ-ċensura kienet ir-riżultat ta' restrizzjonijiet magħmula bi żball min-nies stess. Din damet sejra għal madwar 70 sena. L-unika restrizzjoni kienet dik fuq politiċi barranin. Wieħed irid iżomm f'moħħu li s-satira ma nsibux biss fil-politika iżda fis-soċjetà wkoll. Is-satira hija suġġett li timxi ma' żminijiet. Eżempju ta' dan huwa meta tħanna fl-Ewropa u daħħalna l-ewro. Mhux kulħadd japprezza s-satira, f'waqt li hemm min jgħid li hija daħħa fil-wiċċ, oħrajn jgħidu li ċ-ċajta satirika hija l-mediċina ta' kuljum. Nilqawkom magħna fl-istudio u bħalma tilkom fl-introduzzjoni tal-programm ma nassal għandna lil Crisandra Ġus u anke lil Carlos Farrugia mill-Free Spirit Acting. Insellmilkom u grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Mela, Sander, ħanibda min-naħa tiegħek. Meta tisma' bil-kelma satira, x'jiġik f'moħħok? Meta nisma' l-kelma satira ġifieri hemm xi ħaġa serja li b'xi mod ħanġibuha tad-daħk jew tniggis iktar minn tad-daħk fejn tidħol satira. Carlos. Nfhem. Bażikament, ovvjament naqbel ma' Sander, jiena s-satira toġobni ħafna, anzi importanti li hawn Malta nkomplu nafsu fuqha, speċjalment f'areas fejn huma daqsxejn diffiċli biex tinfiltra fihom, tinsemmi bħall-politika, l-Knisja, eżempju. Is-satira kif għadlek naqbel ħafna magħha u jiena kontra kull forma ta' ċensura, biss naħseb li għandu jkun hemm limit. Limit fejn nidħlu biex immissu il-ħajja personali u sentimenti ta' persuni li forsi anke tweġġa lin-nies ta' madwarhom. Il-bqija jiena naqbel ħafna mas-satira, anke ħadd gost ħafna nisma' li anke fil-Karnival diħla satira politika u jalla ikun hemm min jieħu dan iċ-challenge u nibdew nerġgħu naraw din fl-aħħar mill-aħħar satira x'inhi xi ħaġa serja li inti ovvjament qed titfa' daqsxejn jinnaf ice break kif kellna dal-aħħar eżempju anke fil-ġranet tal-elezzjoni fejn
in-nies ovvjament urew li jistennewhom ħafna dawn l-affarijiet. Sander, inti taqbel però li għandu jkun hemm ċerti limitu sa fejn għandha tasal is-satira? Skont flima kanal qed nitkellmu, ġifieri qed nitkellmu eżempju jiena għalija l-aqwa atturi fejn tidħol is-satira huma n-nies normali ta' triq, idħol Facebook minn filgħodu sa filgħaxija u għandek is-satira għaddejja non-stop, ġifieri jekk laħaq papa ġdid kien hemm il-kummenti, jekk fi żmien l-elezzjoni kuljum. Se tagħmel il-limit hemmhekk, ma nafx minn fejn tibda in-nies tgħidilhom isma' ej. Issa mbagħad bl-istess argument mela fuq il-Facebook nista' ngħid li rrid, fuq il-websites nista' ngħid li rrid, allura fit-televiżjoni u fit-teatru nipprova nagħmel. Imma taħseb li għax forsi fit-televiżjoni għandek ħafna iktar massa ta' nies li jaraw allura għandu jkun hemm ċertu limitu. Iktar mill-Facebook. Però Facebook inti bħalma nafu li jista' jkollok sa ċertu limitu, pereżempju 5,000 persuna. Mbagħad hemm il-pages imma. Ma għandek il-pages. Eżempju, inna jekk tidħol għandna page aħna ta' Teletubi għall-argument, diġà għandek kważi 12,000. Ekku. Jekk qed ngħidlek 12,000 program ta' television. Mbagħad hemm ix-sharing u allura meta titfa' xi ħaġa Facebook għajt li vera, llum Facebook u l-internet sar mezz kważi l-ħaq television, kważi iktar. Għax kif tfajta dak il-ħin u dak il-ħin stess qed tieħu l-kummenti. Ħafna drabi jekk taħseb fuqha ġifieri Facebook u hekk u dat tip ta' websites, kważi inqas għandek ċansi tikkontrolla anke lilek innifsek ġifieri ma rridx narafu titlalek post rajta interessatek wa fasta. Meta qiegħed id-dar, irrid nippjana li ħanara il-programm tat television li joġobni u ma joġobnix. Teatru l-istess ħaġa rid nkun sejjer nara dik il-play, nafx se jkun fiha, għax taf se jkun fiha. Ġifieri inti qed tagħżel li tmur tara. Fil-każ tal-Facebook ħafna drabi bombardament għandek li ma nafx minn fejn tgħaddi minnu xekk rajt joke rajta, issa jekk ma toġbokx wara ħadara. U x'taħseb Carlos dwar is-satira meta tkun tattakka fuq persuna, tkun dwar persuna partikolari? Meta tngħidu nattakkaw irdu attenti fuq x'għax nitkellmu. Jiena personalment kull Ovvjament meta kien hemm satira dejjem. kull meta kien hemm satira fuq ħadd gost biha, għax ovvjament dak huwa anke riklama li nnifsi kemm fuq ix-xogħol u kemm ukoll fl-iskola tiegħi. Però jiena li semmejt limitu difetti fiżiċi eżempju, xi kultant niddejja, difetti fiżiċi mhux qed niċċajtaw fuq imnieħer kbir jew le, ovvjament. Imma jien naf eżempju darba rajt satira hawn Malta, ma kinux ġifieri li persuna popolari għandha difett fl-speech u letteralment għaddew passata bih għax dan ovvjament ma jħoss ċertu ittri partikolari. Tajda darba rajt imma letteralment baqgħu għaddejjin biha li jiena fl-udjenza ħassejt niskomdu u dil-persuna wkoll ifhimni ċajta darba mod imma tibqa' għaddej magħha kien hemm familjari tagħha li ovvjament ma tewx gost. Ovvjament. Naf jiena għandi difett fiżiku, mort nara show, kont naf li jista' jkun hemm xi ħaġa u hemm ommi miegħi. U din letteralment waħda wara l-oħra fuq dik imbagħad ma narajx satira jien, tifhem? Ġifieri hemmhekk li ngħid li għandu bżonn ikun hemm fine line li ma nistgħux naqbżuh. Il-bqija jiena kull meta saret satira fuqi kemm minħabba x-xogħol tiegħi, ġifieri kemm minħabba l-karattri li interpretajt għalija anzi huwa ta' unur ħanajdu hekk għax ovvjament il-karattri li interpretajt ġew mill-qgħajn u n-nies ħadu gost anke jaraw satira fuqhom. Ekku, Sander, inti għandek reputazzjoni li taqbad man-nies biex ngħidu hekk. Ġifieri inti nassum li taħsibha totalment differenti minn Carlos. Jekk titqiegħda hekk, mela, nibdew ħaġa, jekk jiena naqbad, jien mhux se naqbad mommi għax l-ommi ma jafa ħadd. Mela allura qed naqbad dejjem ma xi ħadd li huwa persuna pubblika. Ekku. Issa, bħal Carlos naqbel miegħu sa ċertu punt, li hemm ċertu affarijiet, jekk jien qed naqbad mal-President tal-Amerika, ħanaqbad mal-President tal-Amerika, però naħseb li taqbad mat-tfal tiegħu. Hemm qed taqbeż dak il-line. Min-naħa l-oħra, però, jekk jiena ħriġton biex ma nsemmi l-ħadd qed nagħmel riklam partikolari, u dar riklam jiena li xogħli huwa li nagħmel dawn l-affarijiet is-satira u affarijiet hekk. Naħseb li nista' naqbad miegħek. Jiena naħseb li mbagħad m'għandekx dritt li toqgħod dritt m'għandekx ġifieri għasek li toqgħod tgħid x'daw qed jaqbdu miegħi u affarijiet hekk. Jekk ma rridx tagħmel dik il-biċċa xogħol missek ma rridx xi ħaġa li popolari u li qed jara kulħadd. U xi ħaġa oħra ma' Carlos, jiġifieri inti normalment
taqbab ma dat tip ta' nies għax ikunu tant saru famużi ġi tip ta' reklami, programmi, jien naf series differenti fil-każ ta' Carlos li tant qed jagħmlu suċċess man nies illi hemm jagħmel sens li tagħmel l-satira bihom. Jekk taqbad xi ħadd li ma jeżistix jew li ftit jaraw nies u jsegwu nies, m'għandek satira ta' xejn. Però taħseb li aħna il-poplu Malti jaf jiċċajta jieħodha ċajta? Għandek żewġ tipi ta' nies. Għandek it-tip ta' nies li jitku biċ-ċajta kważi kulħadd, ġifieri nammettu ma nammettux aħna poplu illi jekk anke bejnietna ħin kollu niċċajtaw, ġifieri għandi ħbieb tiegħi barranin u ma jagħmlux l-istess ħaġa. Aħna kull sekonda ċans ħanipprova naqbad ċajta u nitħaq u dan anke s'issa qabel bdejna konna qed niċċajtaw. Għax hekk magħmulin bħala poplu Mediterrani. Mbagħad jeżistu t-tieni tip ta' nies. Għandek l-ewwel parti dawk jgħaddi kollox, ġifieri jitku b'kulħadd u ma jiddejqux li jitku bihom. It-tieni parti ta' nies huma dawk li jitku dejjem, però ċajta ma tix tkun fuqi. Mhux bihom infushom. Fatt aħna anke ġifieri meta ġieli għamilna shows, ikonna ġiex tipi ta' nies. In-nies li jiddefsu fuq quddiem u daw tarhom, isma' jekk tażilni nieħu gost. Imbagħad ikollok dawk tan-nofs normalment biex ma jintlaħqux, li daw jieħdu gost jaraw ta' qudiemhom tiela, ma jieħdux gost li jintażlu huma. Però is-satira bejn ta' Malta u anke ta' barra minn Malta hemm totalment differenza bejniethom. X'taħseb Carlos inti dwar dan? Jiena eżempju biex inkompli ma' dak li qed jgħid Sander, jien insegwi ħafna s-satira Taljana eżempju li tniggess ħafna iktar. Eżattament, fimni ħafna. Programmi bħal jien eżempju żelik u dal-affarijiet. U dawn li nieħu gost li jmorru direttament fuq l-individwu jew fuq il-post. Fejn anke jikxfu ċertu jien naf imbrolji li jkunu qed isiru. Hemm fejn ma jiddejqux la jmorru fuq ministri la jiddejqu fuq il-President stess, anke meta Berlusconi stess li l-istazzjon tiegħu qed itella dan il-programm ma ddejqux imorru jattakkaw, ġifieri dik toġobni. Anke naħseb hawn Malta jew diffiċli ħafna biex naslu għaliex immaġin għandek xi President jew Prim Ministru. Taħseb li ħafna żgħar però għalhekk? Naħseb taffettwa wkoll iva, ma dak il-naħseb persuna diffiċli ħafna li tirriskja. Jalla ssir, jalla ssir. Imma eżempju immaġina Ministru nqabad b'korruzzjoni, tmur inti u tikxef din il-korruzzjoni live jew kellha għajja ngħidu mhux live. Imma fi programm li tkun qed tittella inti naħseb ċertu riskju hawn Malta huwa diffiċli biex jittieħed. Huwa diffiċli għax kulħadd għandu aġenda wkoll. Eżatt. Fil-verità. Ma ħadd li tista' tgħidha nazzjonalist m'għandux jaqsam. Aħna kulħadd b'xi mod jew ieħor anke sfortunatament l-istazzjoni ta' television jekk neħdu programm ta' television. Mela, jew ħad għamlu fuq stazzjoni li huwa tal-Labor, jew stazzjoni tan-Nazzjonalisti, mela żgur mhux se tissajdi ħajja oħra, jew inkella għandek l-indipendenti li again ma kummenta. Sfortunatament il-ħin qed jiskadinna. Nixtieq però l-aħħar kumment minn għandkom. Ħanibda minnek Carlos. L-aħħar kumment tiegħek pereżempju fejn tixtieq li tasal is-satira u Malta. Jew kellek taħsibx li qegħdin tajjeb diġà? Jiena mhux għax hawn Sander innaħbib ħafna, però nies bħal Sander u hawn ħafna oħrajn jiġifieri li s-satira u Malta tellgħu f'ċertu livell li ma jiddejqux imissu ma' ċertu areas u ma jiddejqux jiċċajtaw jagħmlu satira b'ċertu personalitajiet. Inkompli nħeġġiġhom anke fl-iskola tiegħi stess, ġifieri, u nissapportja kif jafu il-programmi u anke x-shows li jagħmlu huma. Li ovvjament nixtieq li hawn Malta u naħseb bdejna fejn semmejna anke satira politika, fejn anke ma jfissirx li għax ħadd iċċajta kappillan u bil-fors inti qed twaqqaċċaj dak il-kappillan imma qed tagħmel satira u n-nies qed jitqu. Jiena nemmen li u nixtieq li iktar il-qudiem fejn jidħlu dawn l-areas iktar li nigżu. Ma niddejqux li għax eżempju jekk jiena kritikajt Ministru jew membru parlamentari nazzjonalist ma jfissirx li ħan iġi timbrat bħala laburisti. U l-istess naħa l-oħra. Allura ovvjament naħseb li mixjin tajjeb lejn din il-linja ta' satira hawn Malta, ġifieri naħseb l-mixin. Sander, malaj, inti? Jien kull ma nixtieq li pratikament ma jkunx hemm dal-barrieri li jiena ma nemminx li tista' tiġri u ma nemminx li tista' tiġri għas sempliċi raġun aħna kif għedlek ġej minn pajjiż verament żgħir fejn politika sfortunatament iktar m'għandek ċans li titħaq biha, iktar tikkontrolla kważi kollox. Allura għalkemm jeżistu ġifieri ministri u anke membri parlamentari huma
jieħduk ċajta, għanzu jkomplu miegħek u affarijiet hekk, għandek oħrajn li u fil-verità jekk neħħi s-satira mill-politika ma jibqa' xejn f'dal-pajjiż għax tant importanti, fimt? Ma la qed tiġri fuq il-Facebook, kapaċi tiġri fuq it-television u kapaċi tiġri fit-teatr. Diskussjoni interessanti ħafna, kellna ħafna aktar xi ngħidu, però ovvjament il-ħin huwa dak. Nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-li ġejtu, aħna minn hawnhekk ħa ngħaddu għall-parti li jmiss tal-programm, ibqgħu magħna. Għad ħassejtukom skomdi meta ħaristu lejn il-mera? Ġieli smajtu lil xi ħadd jgħid li mhuwiex komdu mill-mod ta' kif jidher? Skont ħarriġ li sar, bejn 5 individwi 3 fajliet u ġuvri jbagħtu minn problema serja ta' self-esteem baxx. Dan jista' jikkawża għal anoreksja jew kellha l-bulimja. L-ikel huwa essenzjali ħafna, bħalma huwa l-ilma, bħalma hija l-arja. Ħammuru aħna naraw dan is-servizz flimkien. Joanna Tartlan Franco hija tfajla ta' 25 sena mill-Ħamrun u llum hija ggradwata b'digri fil-Ġermaniż. Joanna qatt ma kellha problema bid-dera tagħha, il-peace tagħha ma kienx jinkwita u lanqas l-ikel. Hekk kif bdiet dieħla fl-adolescenza, bdiet tħoss li qiegħda tiġi ġġudikata u kritikata minn nies ta' madwarha. Bil-mod il-mod dan il-ħsieb ġielha tara lilha nnifisha b'mod negattiv minħabba n-nuqqas ta' sensibilità tal-oħrajn. Joanna sempliċement riedet dak li kull tfajla tixtieq, li tiggradwa, tintaqa' ma' ġufni dħuli, tiżżewweġ u forsi jkollha tfal. Però fil-ħajja tagħha iltaqat ma' sitwazzjonijiet li għenuha titlef il-kontroll. Karattru meta kont żgħira dejjem kelli dik inqalgħu self-esteem, ma kontx nemmen ħafna fiha nnifsi, kont tifla kwieta, ġifieri ma kontx persuna extrovert, kont mistħi. Meta kelli 18-il sena kelli relazzjoni li għalkemm kienet qasira minħabba li jiena persuna sensittiva ħatta l-qalbi ħafna u ħatta bi kbira meta dil persuna ddeċidiet li ma tixtieqx tkompli relazzjoni miegħi. Kulħadd għandu il-mezz speċi għal xi għandu dik xi ħaġa li jaqbad magħha min forsi imura droga, min imura l-alkohol. Hemm tipi differenti ta' vizzi u din issir obsession hemm min jagħmel over exercise, hemm min jagħmel overeating. Kelli dik il-feeling li huma jistgħu ma jiena le. Jien ma ħaqniex affarijiet tajbin li kelli hija xi ħaġa li tagħtik gost, ma jiena ma ħaqniex dak il-gost. Qatt ma nagħmel xejn tajjeb għaliex jiena xi ħaġa bil-mod il-mod sakemm fl-aħħar spiċċat li l-iskop tiegħi tal-ġurnata kienet li ma nikol xejn. Għamilt madwar 6 xhur, ma nikol assolutament xejn ħlief, pakkett crackers fil-ġimgħa li eating disorder moħħi kien speċi jitini permess li nieklu. Qatt inżilt ħafna weight, spiċċajt inżilt 35 kilos. Kont inkun mixja mommi u ngħidilha tieqaf għax kienet tuġani qalbi. Ftit żmien ilu kienet qalt li kienet tiġi fil-kamra tiegħi tiċċekkja jekk inkun x'għadni qed nitqaleb. Kun esperjenza ta' ansjetà, kun hemm tħossok itturmentata. Meta kont nitbaxxa biex naqfel l-esta żarbun kienu jġawni l-għada, eżempju minħabba l-istat li spiċċajt fih ta' menopawża. Dejjem taħseb fuq l-ikel, dik kienet veru ħażin. Minħabba dan il-fatt li għaddejt minn ħafna dan it-tip ta'
dbatija nista' ngħid għax hija dbatija kemm lat psikoloġiku u fiżiku ħabba l-uġieħ li dejjem ikun preżenti. Iddeċidejt li nipprova ngħin il-persuni oħra li forsi għaddejjin minn din it-tip ta' sitwazzjoni u hekk waqqaft ukoll Facebook page li jisma' Eating Disorder Support Group Malta fejn nipprova nagħti mill-esperjenza tiegħi nipprova nagħti support. Sa fl-aħħar nixxieli nerġa' niġi happy. Qabel kienet sar sforz li nitħaq li kolli tbissima fuq wiċċi jew li nara affarijiet b'mod pożittiv u kulħadd jista' jirnexxielu l-arnexxi li jiena. Bħalma tilkom fl-introduzzjoni ta' dan il-programm issa wasal il-ħin sabiex niltaqgħu mal-band No Snow No Alps. Ħammorru nisimgħu silta mir-repertorju ta' din il-band. Just a number here. There's no use for me to ever turn back. No one will notice when I disappear. We both know that that's how it should be. Even though you'll hesitate to go easily, everything will start to flow. There's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. There's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. This notion that we are all machines. Let's break free from all our daily routines. Fictional characters take live and form in everyday people, and in ordinary lives to make believe becomes a reality. Alternate endings, they keep us alive. Even though you'll hesitate to go easily, everything will start to flow. And there's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. There's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. There's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. There's no shun that we're all machines. Break free from all our daily routines. My head hits the pillow and I start dreaming of you. I don't believe in storytelling, but this sure sounds true. Take me to a place where I can enjoy the freedom of the best. The freedom of the best. Your lips so taste like rabbit dough. Your eyes remind me of a better time. Wish that I could live here with myself.
to a place where I can enjoy the freedom of the best, the freedom of the best. Your lips so taste like residue. Your eyes remind me of a better time. Wish that I could live here with myself and you. Elizabeth, I miss you a little bit. No, Elizabeth, I miss you so. Elizabeth, I miss you a little bit. No, Elizabeth, I miss you so. I can't keep my head from thinking of you. Every time I feel a cold breeze you pop right through. I can't wait to be back home with you. It's just a dream, so don't ever wake up. Take me to a place where I can enjoy the freedom of the best, the freedom of the best. Your lips so taste like residue. Your eyes remind me of a better time. Wish that I could live here with myself and you. Your lips so taste like residue. Your eyes remind me of a better time. Wish that I could live here with myself and you. Elizabeth, I miss you a little bit. No, Elizabeth, I miss you so. Elizabeth, I miss you a little bit. No, Elizabeth, I miss you so. I can't keep my head from thinking of you. Every time I feel a cold breeze you pop right through. I can't wait to be back home with you. It's just a dream, so don't ever wake up. Ekku dik kienet il-band No Snow No Alps għal daw kollha li xtuqu jkunu jafu aktar dwar din il-band tistgħu titlu fil-Facebook page tagħhom. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li filli nirringrazzjakom minn qalbi tal-li jogħġobkom issegwu għal darb'oħra l-programm Int Min Int, nagħmel appuntament tiegħi għal magħkom għal ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Ciao ciao.